Oh come, Emmanuel, and ransom captive. Il-Knisja dedikata lil San Nikola, il-qaddis wara l-karattru tal-miliet Santa Claus, tinsab imlibsa u lesta għal-festi tal-miliet. L-Arċipritt tal-Knisja tas-Siġġiewi, Father Joseph Mifsud, spjegalna kif San Nikola huwa l-figura oriġinali ta' Santa Claus e kif il-ġenerożità tiegħu tul ħajtu baqgħet marbuta mal-ispirtu tal-miliet. Madankollu biż-żmien id-dera ta' Santa Claus spiċċat inbidlet ukoll. Oriġinarjament il-figura ta' Santa Claus ovvjament kienu ġibuh libes ta' isqof kif inhu San Nikola. Mid-dera biż-żmien fil-bidu tas-seklu 20 li l-1930 xi ħaġa hekk f'wieħed mir-riklami tal-Coca-Cola ovvjament kienu rridu jlibsu il dan l-isqof ftit qrib il-logo ta' din il-kumpanija biex ngħidu hekk. Allura kienu libsuh bl-aħmar il-mitra tal-isqof għamlu ilu barnuża u għalhekk ġie Santa Claus isu kif nafuh illum. One News tkellem ukoll mas-sagristan tal-Knisja ta' San Nikola, Carlos Borch, li spjega kif dan iż-żmien ikun sabiħ għaliex tara li l-parroċċjani kollha jingħaqdu flimkien sabiex ilibsu l-Knisja bil-libsa tal-miliet. Stqar li s-sodisfazzjon ta' xogħlu bħala sagristan huwa meta jara n-nies jgawdu l-Knisja mżejna. X'intaraħ armat kellek il-funzjonijiet l-importanti, il-funzjonijiet ma jkunux vojtax wara fl-aħħar mill-aħħar. Lek ma jkollokx in-nies wara kollox il-Knisja hija n-nies. Ġifieri x'in tara n-nies u tara Knisja armata dak hu s-sodisfazzjon. L-Arċipriett Joseph Mifsud spjega kif fis-Siġġiewi iċ-ċelebrazzjonijiet tal-miliet jibdew mal-festa liturġika ta' San Nikola nhar is-6 ta' Diċembru. F'kulturi speċjalment nordiċi il-festa ta' San Nikola fis-6 ta' Diċembru su tagħti bidu għal dan iż-żmien tal-miliet imma lina is-Siġġiewi hawnhekk litteralment anke permezz ta' San Nikola nibdew dan iż-żmien ta' festa anke tħares ftit il-Knisja ovvjament. ċertu armar ikun armat għal San Nikola għas-6 ta' Diċembru u mbagħad jibqa' għall-miliet ukoll. Tiżjin bid-damask, fjuretti tal-ponzjetti u presepju mhux l-unika ħaġa li ser tkun qed issebbaħ il-Knisja tas-Siġġiewi dan il-miliet. Dan hekk kif għal dan il-miliet il-parroċċjani Siġġiewin ser igawdu l-frott minn proċess ta' restawr fuq is-saqaf tal-Knisja li wara 5 snin issa huwa lest kompletament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.